Ġie ffirmat ftehim bejn il-Ministeru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni u l-Fakultà tal-Liġi f'dan l-Università ta' Malta biex b'hekk se tkompli tissaħħaħ il-kollaborazzjoni bejn iż-żewġ partijiet. Permezz ta' dan il-ftehim se jingħata appoġġ lill-Fakultà tal-Liġi biex kull sena jiġi ppubblikat ġurnal akademiku ta' livell internazzjonali li jkompli jagħti kontribut għall-għarfien akademiku fil-qasam legali. Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma fis-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard sostna sodisfazzjon tiegħu li dan il-ftehim se jwassal għall-ewwel ġurnal uffiċjali. Il-ftehim jara wkoll li nkomplu nsaħħu l-kollaborazzjoni li diġà għaddejja mal-Fakultà tal-Liġi biex mhux biss ikun hemm l-aspett akademiku fit-tħejja tal-istudenti tagħna biex jidħlu fil-professjoni legali, imma wkoll l-expertise ta' dawk kollha li b'xi mod jew ieħor huma parti minn din il-fakultà f'pajjiżna. Dan il-ftehim se joffri wkoll forum ieħor għall-akademiċi kif ukoll għall-istudenti b'mod partikolari dawk li jkunu qed jistudjaw f'livell ta' masters jew dottorat biex jippubblikaw ir-riċerka tagħhom. Permezz ta' dan il-ftehim ukoll, il-Ministeru għall-Ġustizzja se jgawdi minn expertise tal-Fakultà tal-Liġi li permezz tiegħu akademiċi se jkunu qed jagħtu kontribut fuq proġetti varji skont il-bżonn, fosthom għal pjattaforma temi. Din il-pjattaforma diġitali li bħalissa għaddej xogħol fuqha se tagħti aċċess għal tagħlim u informazzjoni għal suġġetti varji fil-qasam tal-ġustizzja. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima qal li ftehim bħal dan se jagħti aktar għodda lill-istudenti tal-Fakultà tal-Liġi. Dan il-ftehim li rajna llum ħajkun qed jagħti aktar għodda f'dan il-każ lill-Fakultà tal-Liġi sabiex hemmhekk ikollok il-ġurnal li tant huwa importanti sabiex iwassal il-ħsieb tal-istess fakultà u anke sabiex l-istudenti jkollhom sors ieħor f'dak li huwa l-perkors akademiku tagħhom. Id-dekan tal-Fakultà tal-Liġi, Dr. Ivan Mifsud, sostna li bħala fakultà dejjem fehmu li huma parti minn istituzzjoni kbira u soċjetà ħajja u attiva li ma fehma enithom iżommu enfasi kemm fuq il-prattika kif ukoll fuq ir-riċerka. Ir-Retur tal-Università, il-Professur Alfred J. Vella, saħaq li dan il-ġurnal huwa pass importanti li juri ż-żieda ta' prattikanti fil-qasam tal-liġi kif ukoll il-ħtieġa ta' iktar kooperazzjoni.